flus. Hekk risponda bla eżitazzjoni ta' xejn Father Hilary Tagliaferro meta mistaqsi b'mod tanġibbli x'inhu dak li l-aktar jitolbu dawk li ħabtu l-bibien tal-Millennium Chapel. Flus, flus, flus. Għax illum qed warrabna lil Alla ħafna drabi imma ħloqna Alla ieħor u Alla tal-flus. Veru li l-flus huma importanti fil-ħajja u mingħajru ma tista' tagħmel xejn, assolutament veru huwa veru. Però il-manija tal-flus saret kważi ossessjonanti. Mhux biss f'min għandu, imma anki f'min ma għandux. U aħna waqt li noffru ħafna ikel u ħafna ħwejjeġ u ħafna affarijiet oħra, counseling u affarijiet oħra, però prinċipalment in-nies trid il-flus. Ħalli tkun fil-libertà illi tonfoq kif trid u kif joġobha. Din hija dan hu fenomenu ġdid illi ħloqna Alla ieħor għalina tal-flus illi għandna bżonn illi nindirizzaw għad il-biċċa xogħol. Net News tkellem ma' Father Hilary dwar il-missjoni tal-Millennium Chapel, l-isfidi li taffaċċja u kif dawn inbidlu tul 18-il sena li ilha taħdem. Il-Millennium Chapel toffri kemm spiritwali, materjali, soċjali u anki psikoloġiku, hekk kif tistinka biex tilħaq il-bżonnijiet ta' dawk l-aktar fil-bżonn. Nippruvaw ngħinu f'ħwejjeġ, f'ikel, f'counseling, nagħtu ħafna counseling aħna min ikollu xi problemi tal-ħajja jiġi u għandna professional counselors li jgħinuhom. Però forsi l-iktar ħaġa li n-nies hija l-qalbhom hawnhekk hija l-fatt li fil-qalba ta' paċi fil-isiju post tal-kwiet. Staqsejna lil Father Hilary x'inhuma l-akbar sfidi li qed jara. L-akbar sfidi hija li s-soċjetà qed tkompli tinqasam min għandu ħafna u jkompli nżid dak li għandu u minnu fqir jibqa' nieżel l-isfel fil-faqar. Din hija fenomenu fil-soċjetà tal-punent tagħna kollha kemm hi, ibda mill-Amerika, l-Ingilterra, l-Ewropa kollha u aħna inklużi, illi waqt li naraw kif hu fatt ukoll fi prosperità ekonomika u materjali ta' ħafna nies, salarji ta' min ġa għandu salarju mhux ħażin, ikomplu jiżdiedu, però il-fqir jew jibqa' mkaħħal fejn hu jew jinżel l-isfel, pjuttost jinżel iktar l-isfel. Għax il-ħajja tola għal kulħadd, il-kirjiet jolew, hawn mediċini speċjalment minnu imkisser b'xi mard fejn il-gvern ma jipprovdix kull mediċina, min ikun imkisser b'dan il-mod ċertament illi iħoss il-pis aktar fuqu. U diskriva dan bħala l-akbar sfida għas-soċjetà u għall-gvern. Father Hilary rrefera wkoll għad-diffikultajiet li jsibu persuni b'kulturi differenti u li qed jippruvaw jibnu futur f'pajjiżna sabiex isibu r-rispett tagħna bħala poplu u dwar ir-responsabilità li għandna bħala nsara li ma nagħlqux għajnejna għal min qed ibati. U qal ukoll li nuqqas ta' valuri qed inawru s-soċjetà Maltija. Spjega kif kiber il-materjaliżmu u l-konsumiżmu u twarrab Alla. Father Hilary qal li huwa għalhekk li titkisser il-paċi fil-qlub. Mistoqsi x'inhu l-appell għall pubbliku li jista' jgħin b'xi mod, Father Hilary qal li t-talb u l-ħin huma l-aktar żewġ affarijiet li huma meħtieġa. U qal li kull min jista' jitlob għal bżonnijiet ta' dawk li b'xi mod qegħdin fil-bżonn ikun diġà qed jgħin ħafna u dawk li jistgħu jagħtu mill-ħin tagħhom ikun qed jgħin ukoll. U rringrazzja lil ħafna benefatturi u spjega kif il-Millennium Chapel tagħmel dak li tista' biex tgħin anke b'affarijiet materjali lil dawk li jinsabu f'xifer il-faqar. U fl-aħħar jiem qasmu mijiet ta' hampers lil familji li qed ibatu finanzjarjament. Il-Millennium Chapel bl-għajnuna ta' benefattur se tkun qed torganizza ikla għal madwar 150 ruħ li jinsabu fil-bżonn fost attivitajiet oħra u għajnuniet li tat fl-aħħar jiem.